Tlesta l-proġett infrastrutturali bilan li jiffaċilita u jorganizza b'mod aħjar it-traffiku madwar it-terminal ta' Ċirkewwa. Infrastructure Malta lestit il-korsija kontinwa id-dedikata l karozzi li sejrin lejn Għawdex mir-roundabout tal-Armier fid-direzzjoni lejn it-terminal. Waqt li kienu għaddejjin xogħlijiet fuq dan il-proġett Infrastructure Malta wettqet ukoll il-manutenzjoni meħtieġa. Il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi qal li b'investiment ta' 7 miljun euro qed jiġi ffaċilitat it-traġitt għal persuni li jridu jaqsmu l-fliegu mingħajr ma jingħalaq l-aċċess għal partijiet ta' madwar it-terminal, għal ħaddiema, trasport pubbliku u traffiku li ma jkunx sejjer Għawdex. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Ivan Falzon, għal li x-xogħol f'dal-proġett huwa mod ta' kif jintrebħu l-ispazji b'mod intelligenti. L-ispazju mirbuħ qed jagħti priorità li trasport pubbliku u anke servizzi li ma jkunux traffiku li ma jkun sejjer l-vapur ta' Għawdex. Bħal divers li jużaw iż-żona, attivitajiet kummerċjali bħal hotels li jew fiż-żona, kif ukoll servizzi ta' emerġenza li jiġieli kienu jaffaċċjaw problemi f'konġestjoni ta' traffiku. Il-Ministru Chris Bonnet irrimarka kif biż-żieda ta' żewġ korsiji minflok waħda mill-Armier sa' Ċirkewwa wassal għall-organizzazzjoni aħjar ta' din iż-żona u tnaqqis fit-traffiku anke biex jindirizza numru rekord ta' traġitti li qed jiġu reġistrati lejn u minn Għawdex għalli xogħlijiet fuq il-proġett lestew kif imwiegħed qabel il-bidu tal-istaġun tas-sajf. Il-proġett sar fuq firxa ta' 2,5 kilometri u ingħatat ukoll fost oħrajn importanza liċ-ċiklisti bitwessieħ f'ċertu żoni tal-karreġġata tar-roti eżistenti fit-triq mir-roundabout tal-Marfa sa' Ċirkewwa.